Il-Kumitat Parlamentari għas-Saħħa approva b'mod unanimu l-protokoll il-ġdid dwar l-emendi fil-liġi tal-IVF li kienu diġà approvati mill-Parlament kemm fil-plenarja u kif ukoll fil-Kumitat tal-Abbozz tal-Liġijiet bil-għan li aktar koppji jsiru ġenituri. Permezz ta' dan il-protokoll, l-awtorità se tawtorizza l-fertilizzazzjoni ta' aktar minn żewġ bajdiet sa massimu ta' 5. Illum il-Kumitat Parlamentari għas-Saħħa approva il-protokoll l-ġodda. Ġifieri il-liġi titlob li jkun hemm sensiela ta' protokoll ġodda ta' metodi ġodda kif isir ħajibda jsir l-IVF u allura dan il-protokoll ġie quddiem il-Kumitat Parlamentari għas-Saħħa u llum bi pjaċir ġie approvat. Hemm numru ta' kriterji li waslu biex mara tingħata permess li tiffertilizza aktar minn żewġ bajdiet, fosthom fatturi ta' infertilità fin-nisa u fl-irġiel. Da flimkien ma' fatturi bħal età tal-mara, każijiet ta' onkoloġija u storja ta' ċikli oħra tal-IVF. Id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fern spjega il-bidliet li se jesperjenzaw il-professjonisti mix-xahar id-dieħel meta jsir iċ-ċiklu li jmiss tal-IVF fl-Isptar Mater Dei. It-tobba tagħna l-ispeċjalisti jkunu jistgħu jibdew jdaħlu s-sistemi ġodda tal-IVF, jiġifieri ħajjiftħu l-IVF għal aktar persuni, mhux neċessarjament irġiel u nisa li qegħdin f'relazzjoni stabbli bejniethom. Ħajkunu jistgħu wkoll f'każijiet individwali, jiġifieri kull każ ikun diskuss individwalment, jkun hemm aktar minn żewġ bajdiet li jiġu fertilizzati u jekk ikun hemm bżonn ħajkun hemm ukoll il-faċilità ta' embryo freezing kif ukoll ta' gamete donation. Grazzi għal miraklu ta' xjenza minn kemm ilu li daħal is-servizz tal-IVF f'Mater Dei twildu aktar minn 130 tarbija. Trabi li mlew il-ħajja ta' dawk li kienu jbatu fis-skiet u l-emendi l-ġodda jawguraw tajjeb biex iżjed koppji ikollhom ċikli li jkunu ta' suċċess. Tibdiliet li daħħalna din is-sena u issa bil-protokoll ġie approvat mill-Parlament illum ifisser li aktar koppji, aktar irġiel, aktar nisa ħajkollhom opportunità li juru l-imħabba lej u li ġodda u ħajkollna ħafna aktar mirakli ta' ħajjiet ġodda.